F'temp ta' ftit sigħat Malta tilfet żewġ tirġiel b'kawża tal-COVID-19 bl-ammont totali ta' fatalitajiet f'pajjiżna jitla l-52. Fl-aħħar 6 ijiem Malta rat 7 imwiet b'kawża ta' din l-imxija. Il-vittmi kellhom 82 u 75 bl-ewwel wieħed iddaħħal l-isptar Mater Dei fit-30 ta' Settembru fejn waqt li kien qed jingħata kura sarulu diversi testijiet li kollha riżultaw fin-negattiv. Minħabba li kellu sintomi marbuta mal-COVID-19, reġa' sar test ieħor wara li r-raġel miet li din id-darba irriżulta pożittiv. Intant, ir-raġel ta' 75 sena irriżulta pożittiv għal COVID-19 fit-23 ta' Ottubru u daħħal l-isptar Mater Dei fejn hemmhekk tilef ħajtu. Il-Gvern fl-istqarrija tiegħu mill-ġdid enfasizza li l-irġiel kellhom mart kroniku. Intant is-sitwazzjoni preżenti qed tkompli tissokta u titfa' pressjoni fuq is-settur tas-saħħa u l-ħaddiema kollha f'dan il-qasam. Kif għal ġurnata oħra fl-aħħar sigħat f'Malta u f'Għawdex ġew irreġistrati 125 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każijiet attivi jitilgħu għal 1885. L-ammont ta' persuni li fiequ minn din l-imxija huwa dak ta' 3727 fil-waqt il-każijiet totali huma 5715. Mill-każijiet li tħabbru s-sebt 46 huma qaraba ta' każijiet diġà magħrufa, 6 li ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 2 każijiet ta' persuni li kellhom kuntatt ma' persuna pożittiva, każ mill-cluster ta' Paġeville u każ li kien importat. Il-każijiet l-oħra huma kollha sporadiċi. Bħalissa diversi esperti tas-saħħa qed iwissu li meta ftit jiem oħra tidħol ix-xitwa qed ikun previst li l-isptarijiet f'pajjiżna jitabbew b'ħafna aktar pazjenti. L-istess esperti jikkalkulaw li r-rati ta' trasmissjoni tal-COVID-19 fost il-komunità lokali tinsab fil-livell ta' 1.6 u fadal aktar żmien biex nibdew naraw l-effetti tal-użu obbligatorju tal-maskri.